Wara l-high risk listing ta' pajjiżna mill-Gvern ta' Renju Unit, Net News taqsal lil Jasmine Mizzi li hu konsulent finanzjarju bi snin ta' esperjenza fil-qasam xi jfisser dan għal pajjiżna. L-iktar li jfisser illi bħala kumpaniji jew individwi li ħajkonna xi relazzjoni kemm ma' kumpaniji bħalna fis-settur finanzjarju fir-Renju Unit jew ukoll jekk tkun kumpanija jew individwu l-entità, il-bank jew l-istituzzjoni li tkun qed naħdmu magħha ħad titlob aktar informazzjoni aħna ngħidula enhanced due diligence fuq il-kumpanija tagħna imma wkoll jista' jkun illi titlob u l-probabilità hija hekk illi titlob aktar informazzjoni fuq l-individwi li aħna nkunu qed ninvestu għan-nom tagħhom. Mizzi spjega li l-impatt ta' dan kollu jista' jfisser żieda fl-ispejjeż għall-investituri. Li ħajfisser dan huwa li l-investitur u l-klijenti tal-banek u istituzzjonijiet finanzjarji jridu jidraw kif diġà draw xi ftit imma jista' jkun illi ħadd tiżdied il-pressjoni illi nitolbu aktar informazzjoni u verifika. Dan kollu jista' jagħmilha aktar diffiċli għall-investituri. Ħafna minn din l-informazzjoni naħseb li diġà għandna, imma dan ifisser spejjeż ikbar għaliex l-entitajiet barra minn Malta kienu jistrieħu fuq l-entitajiet liċenzjati Malta illi jkunu qed jagħmlu aħna ngħidulu due diligence tagħhom illi qed jiċċekkjaw u jsiru jafu l-klijenti tagħhom, issa dan ħajfisser illi il-kumpaniji Maltin iridu jgħaddu din l-informazzjoni meta ħajkunu mistoqsijin, probabbli jkunu mistoqsijiet anke fuq l-investimenti illi diġà għandhom barra minn Malta u allura dan jista' jfisser spejjeż kemm għall-kumpaniji kif ukoll anke għall-investituri u klijenti ta' banek kif anke rajna fl-aħħar snin illi wkoll jiżidu l-ispejjeż f'xi forma għall-investituri wkoll. Mizzi qal li wieħed irid jistenna ftit biex ikun jaf se jkun fil-verità l-impatt ta' dan kollu fuq is-settur finanzjarju Malti.